Dalgħodu saret l-ewwel laqgħa tal-Grupp Parlamentari Laburista f'din il-15 leġislatura wara li wasal fit-tmiem l-proċess kollu elettorali fejn ġew eletti b'kollox 42 kandidat tal-Partit Laburista. Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-laqgħa nfetħet b'diskors mill-Prim Ministru Robert Abela li fisser li rwol kruċjali tal-Grupp Parlamentari fit-twettiq tal-Manifest Elettorali Int Malta li ta' ir-raba mandat storiku lill-Partit Laburista. Dr. Abela sostna li Gvern Laburista għandu aktar minn 1000 proposta li se jwettaq u qal li fl-ewwel mitjum se jkompli jingħata sinjal ċar kemm dak imwiegħed se jitwettaq għal ġid tal-Maltin u l-Awċin. Elenka fost l-oħrajn id-direzzjoni li diġà ingħatat fl-ewwel laqgħa tal-Kabinett biex in-nies ikollhom aktar serħan il-moħħ fuq kwistjonijiet li jolqtu niċeġ differenti tas-soċjetà, liġijiet biex isaħħu l-ugwaljanza u riformi oħrajn meħtieġa bħal dik tal-IVF. Il-Prim Ministru qal li bit-tim ta' Ministri, Segretarji Parlamentari u Deputati se jkompli l-ħidma li tinkwadra fil-Viżjoni Malta 2050 b'enfasi fuq il-kwalità tal-ħajja u l-benesseri tal-familji kif imwiegħed permezz tal-indiċi abbinati mal-proposti fil-manifest. Fl-istess laqgħa tħabbar li Naomi Kakija se tkun qed terġa' tokkupa l-kariga ta' Wip tal-Gvern li kellha fl-aħħar leġislatura waqt li deputat Wip se tkun id-deputata l-ġdida Fler Abela. F'kummenti lil One News wara l-ħatra tagħha mill-ġdid, Kakija qalet li tinsab grata immens għal din l-opportunità u se tkompli taħdem qattih biex il-Manifest Elettorali Laburista jitwettaq fit-totalità tiegħu. Ovvjament onorata ħafna li għal darbohra ġejt f'data b'rwol tant importanti mill-Prim Ministru u anke mill-sħabi fil-grupp parlamentari. Second time round allura konxi ħafna ta' responsabiltajiet li ġib miegħu dan l-irwol anke fit-tmexxija tal-grupp parlamentari u l-amministrazzjoni tal-grupp parlamentari bħala kollegi, però wkoll fil-Parlament f'tola istituzzjoni tal-pajjiż fejn ta' kuljum ikollna konfront mal-oppożizzjoni u aħna wkoll f'dati b'mandat tant b'saħħtu mill-poplu Malti u Awċi li issa minn nhar is-Sibt li ġej tibda l-ħidma biex nibdew nwettquh. Fil-fatt il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari saret qabel il-ftuħ uffiċjali tal-Parlament meta l-kandidati eletti se jingħataw ukoll il-ġurament tal-ħatra fil-Kamra tar Rappreżentanti f'ċerimonja is-Sibt fil-Sibt.